tkompli tinħass aktar il-kriżi tal-mediċini f'pajjiżna, hekk kif mhux biss hemm lista twila ta' mediċini out of stock, iżda l-mediċini bżonjużi li jintużaw ta' kuljum qed jinbijaw bi prezz għoli ferm. Tantu hekk li persuni li jiġu bżonn ċertu mediċini ta' kuljum qed ikollhom jixtru l-mediċini minn barra għaliex ikunu irħas mhux bi ftit fil-prezz tagħhom. Diversi persuni ċemplu tkellmu dwar din is-sitwazzjoni waqt il-programm Feedback preżentat minn Rodrika Ġus fuq Net FM. Dan hekk kif spjegaw id-diffikultà li qed isibu ruhom fiha biex jixtru l-mediċini li għandhom bżonn għall-għejxin tagħhom ta' kuljum. F'telefonata partikolari raġel saħansitra spjega kif xtara l-mediċini li juża ta' kuljum mill-Italja hekk kif kienu kważi nofs il-prezz li hawn fis-suq lokali. Jien ngħidu għall-mediċina kemm għolja. Mill-esperjenza tiegħi jiena nieħu l-pindoli tal-prostita. Minn hawn Malta jien nixfihom 16.45, 16 €45. Mir-Reġġo Kalabria xtrajthom €7.30. Semmija oħra spjegat kif sabet ruħha f'sitwazzjoni fejn meta marret l-isptar għall-intervent mediku talbuha biex tixtri l-antibiotics li jintużaw ħafna għaliex fl-isptar huma out of stock. Iva, mediċini għal-jien inferna u Malta, plassek Rodrik, tmur l-isptar, tmur tagħmel xi medikatura, tmur għal xi intervent u jgħidlek m'għandniex mediċina, l-isptar dal-Mater Dei jgħidlek hekk jogħġbok ġib il-Augmentin miegħek għada għax m'għandniex l-Augmentin, m'għandniex available. Dan fil-waqt li semmi ieħor stqarri li l-prezzijiet għoljin mhux jiddominaw biss il-mediċini essenzjali iżda anke dawk iżjed bażiċi. Intant quddiem il-pis li qed iħossu n-nies u l-aktar il-persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna, il-Partit Nazzjonalista ilu diversi xhur jimbotta l quddiem proposti sabiex pajjiżna jibda jiġġieled il-kriżi tal-għoli tal-ħajja.